Il-kaptan tal-vapur MV Lifeline Klaus Peter Reich mistenni jidher il-qorti tul il-jum tal-Erbgħa biex fis-seduta qasira tingħata d-deċiżjoni jekk jitħallix jitlaq minn Malta għal ftit jiem biex iżur lil ommu. Dan wara li tul il-jum tat-Tlieta sar l-aċċess fuq il-vapur li jinsab irmunkat max-xatt tal-Isla fiż-żona ta' Boiler Wharf. Kien għal-ħabta ta' 8 ta' filgħodu meta max-xatt deru risqin l-ewwel uffiċjali tal-Pulizija mill-Assa tal-Belt u mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet flimkien mal-esperti tal-qorti li flimkien telgħu abbord fuq il-vapur MV Lifeline. Hawnhekk sabu lill-kaptan Ġermaniż Klaus Peter Reich li jinsab mixli li jagħmel użu minn vapur fl-Ibħra Territorjali Maltin meta mhux reġistrat mal-awtorità għal bastimenti żgħar u li jagħmel użu mill-vapur meta ma kellux liċenzja minn Transport Malta. Preżenti wkoll kien hemm l-avukati difensuri li qed jidhru fil-qorti għall-kaptan tal-vapur. One News seta' jennota li għal diversi drabi il-kaptan Reich u l-bqija tal-ekwipaġġ deru jiġu mitkellmu mill-pulizija u mill-esperti appuntati mill-qorti. Iktar tard il-kaptan der ħireġ minn Boiler Wharf skortat mill-pulizija fejn sorsi qrib dan l-istazzjoni kkonfermaw li ttieħed lura l-lukanda fejn qed jgħix biex iġib xi dokumenti li talbuh il-pulizija. Għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu telgħu wkoll fuq il-vapur il-Maġistrat Joe Mifsud għal seduta li saret fuq il-post. Il-Maġistrat Mifsud deru dur diversi drabi fil-kmamar u fil-livelli differenti tal-vapur, fejn finijiet minnhom seta' jiġi nnutat li kien qed jistaqsi l-membri tal-ekwipaġġ dwar xi makkinarju li kellhom installat fuq il-vapur. Intant, sorsi qrib dan l-istazzjon ikkonfermaw li l-kaptan Reich se jidher quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu tal-jum tal-Erbgħa fejn mistenni jingħata digriet dwar it-talba li għamel biex iżur lil ommu fil-Ġermanja.